naħseb wara dawn is-siltiet u diskorsi mill-laqwa ta' Dr. Gallia u Professor Pirotta, ma tantx hemm wix tista' tgħid dwar aktar biex iddawwal dan il-karattru statista mill-kbar li kellha pajjiżna. Però jiena li ma kontx nafu għal l-20 ta' snin li sewa pereżempju Lewis, għandi xi ftit esperjenzi żgħar li xtaqt naqsamhom magħkom u allura forsi nikkonferma dak li bdejt nisma' ġifieri affarijiet li ma kontx nafu mill-qrib. Nafu bażikament fuq żewġ livelli personalment, fil-politika u aktar tard l-università. U hawnhekk ħan ikkonferma li qal Lewis qabel li minkejja għaddew ma nafx kemm il-sena, ġifieri decades, għaddew ftit decades, kien għadu l-istess persuna. Ma nafux bħala l-avukat difensur il-qorti, imma tant Professor Da Marco kien avukat difensur mill-laqwa u naħseb laqwa ta' żmienu. Li kien kważi household name meta kont għadni żgħira. Kont nafu minn ismu, minn dak li r-rapportaġġ tal-qrati fil-aħbarijiet. Imma mbagħad kelli x-xorti u ngħidilha xorti li stajt nara l-abbiltà tiegħu ta' persuna legali mill-aqwa fil-liġi kriminali meta kont l-università. U dak li il-mod ta' kif irnexxilek tqaxxar l-istil tiegħu Lewis fi żmien li kont student inti, naħseb għaddew jien ma nafx, ma għaddew żgur, imma some decades wara, xi 30 sena żgur. Kien għadu l-istess persuna. Jiġifieri li dik il-karizma mal-istudenti jidħol fil-lecture room ġifieri ma kinux 20 fi żmieni l-istudenti l-università fil-kors tal-liġi, Professor Pirotta jitbissem għax anke Professor Pirotta kien jallimni. Imma konna nkunu ġifieri well over mit-student żgur xi 120 ruħ żgur. U kont tisma' labra ta' għamal art. Kulħadd u budneħim waqfin jisimgħu. U naħseb kienu jkunu ftit minn dawk il-lectures li tant kien jaqbad l-immaġinazzjoni tagħna bl-istil tiegħu ta' kif kien kapaċi dak li jaf u l-informazzjoni li jaf kapaċi jitrasmettih li kont ħafna minna kienu jinsew jieħdu n-noti ta' dak li qed jisimgħu. Ġifieri dan kien fatt, ġifieri tibqa' tieħu gost tisimgħu u trid tixtar x'qiegħed jgħid. Abbiltà enormi, mhijiex faċli li tkun daqshekk tajjeb fl-awla tal-qorti, imma mbagħad ukoll tkun daqshekk tajjeb biex dak li taf taddieħ. U dan bla dubju ta' xejn ikomplu fil-fema tiegħi jagħmlu mhux biss avukat difensur mill-aktar qabli, imma bla dubju ta' xejn kien ukoll għalliem mill-aktar kapaċi. U mbagħad fil-politika jiena dejjem kont fuq in-naħa l-oħra tal-ispettru politiku f'dal pajjiż, però fil-politika l-istess il-karizma tiegħu kienet xi ħaġa li jien kont ninnota. Biżżejjed ngħidilkom li iż-żmien li għext fil-politika jiena tat-tmeninijiet u s-sebgħinijiet mhux bħallum kont tkun ħossok komdu toqgħod dej pereżempju Lewis li għamilna żmien segretarji ġenerali tal-partiti rispettivi tagħna fl-istess żminijiet. Jekk xi ħadd mill-parti tarjet jarak titkellem ma' xi ħadd tan-naħa l-oħra, ibqa' ċert li ħajmur imexxi jilek ma nafx fejn. U jien mhux l-ewwel darba kont inkun għaddejja pereżempju minn quddiem il-qorti u nisma' l xi ħadd jgħid li min-naħa l-oħra kienu jkun Professor Da Marco. Jiġifieri b'dak l-istil, taħbiberija kbira, tħossok mill-aktar komda u jiena konnu gost ngħid id-dritt li hemm din l-affinità għax ġejja minn familja li aħna imħaltin qatt ma fittixna id-differenza bejn naħa oħra u allura kont inħossni verament tajjeb.
Però lill-Professor Damarco jiena niftakar ukoll fost l-aktar affarijiet li jiena niftakar mill-qrib kienu pereżempju il-proċess li kien mhux faċli biex saru l-emendi għall-Kostituzzjoni tal-1987 semmejta inti Lewis. Żminijiet li naqbel miegħek perfettament li mnalla kien hemm din naħseb hawnhekk ukoll ħadmet il-karizma li kellu u l-fema kbira li kellu fil-politika ta' persważjoni dil-ħbiberija li żviluppat bejnu u bejn il-Perit Mintoff. U l-Perit Mintoff kien joqgħod fuqu. U jiena nemmen li kien fattur biex dawk l-emendi għall-Kostituzzjoni setgħu isiru li kienu importanti ħafna. Għaliex jiena ngħid li dak kien breakthrough biex riżultati skerzi u perversi li sfortunatament kien hemm fl-1981 ma ġewx ripetuti għal darb'oħra li kieku ma sarux dawk l-emendi kieku kien ikollna repeat għal xi darba darbtejn. Jiġifieri allura jiena naħseb din ukoll irridu inqisuha bħala parti mill-achievement ta' persuna fil-politika li s-sem tagħha żgur li qatt ma jista' jintesa'. Mbagħad ukoll aktar qrib l-elezzjoni u din ukoll ħandur fuqek Lewis għax inti tista' tikkonfermah aktar qrib l-elezzjoni tal-1987 li l-arja xejn ma kienet sabiħa dawk iż-żminijiet u Lewis Gallia kien is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u jiena kont tal-Partit Laburista. Bdejna dawk il-famużi taħdidiet nintaqgħu ta' kull ġimgħa il-Fenixxja. Niltaqgħu żansitra biex niftehmu anke r-rotot illum meta tgħidhom daw kważi jekk tgħidhom ma' żgħażagħ tal-lum naħseb jaħsbuna li qegħdin nitkellmu fuq stejjer tal-fantaxxjenza. Imma dik kienet il-verità u mnalla għaliex irnexxielna, jiena ngħid irnexxielna li innaqsu t-tensjoni u nġibu wkoll ħafna mill-frontline uffiċjali frontline fuq livell anke komunitarju, lokali, qrib xulxin u nemmen li frankajna ħafna sparks li setgħu ikomplu jarqu s-sitwazzjoni politika ta' dak iż-żmien. U fejn jidħol Professor Damarco. Għaliex mhux biss niftehmu r-rotot ta' minn fejn se jgħaddu il-partitarji tagħna rispettivi għal mass meetings dak iż-żmien iż-żewġ partiti kienu joħorġu fuq mass meetings fil-kampanja elettorali ma jispiċċaw qatt ġimgħa wara l-oħra ħadd wara l-ieħor, ġifieri dawk kienu r-rotot li konna niftehmu magħhom. Imma saħansitra konna ftehmna fuq il-proċess kollu elettorali sa anke l-ixxu ta' tranzizzjoni tal-poter. U ġifieri dakinhar ukoll Professor Damarco kien persuna importanti immens biex kellna tranzizzjoni tal-poter wara 16 sena ta' gvern laburista bl-aktar mod kalm, bl-aktar mod ċivili, bl-aktar mod li jixraq u denju għal pajjiżna. Ġifieri dawn huma forsi l-aktar affarijiet li jiena ħassejt jew inħoss li sirt naf ħafna aktar il-Professor Damarco. Ma mbagħad hemm xi ħaġa oħra li mhux ħaninsaqat il-Professor Damarco, xi ħaġa personali. Fl-2003 kienet mietet il-mamma tiegħi u propju dakinhar li ħadna l-ġurament biex fil-ftuħ tal-Parlament kellna l-funeral, ġifieri mill-Parlament bqajt sejra l-funeral tal-mamma tiegħi. Nistqar li laqqas xtaqt niġi għal-ġurament, ma kontx qed niflaħ niġi għal-ġurament u ħuti kienu qalu li trid tmur ħatħalli l-mama tistrieħ għaliex ma ħarġitx tivvotali u kienet qed tinkwita taħsbux li l-mama tiegħi kienet xi persuna fil-politika li kienet entużjażmata, anzi kienet bħal papa ta' Professor Damarco ma ċċettatni qatt fil-politika, qatt ma xtaqitni immiss magħha. Imma naturalment mbagħad l-tifla tagħha qiegħda fil-logħba xtaqet ta' tisemha wkoll. U qatt ma bsart li nara hemmhekk lill-President Damarco. U mhux ħaninsaqat għaliex wara
il-ftuħ tal-Parlament, l-speech tal-Parlament u sanaf kemm huwa ġifieri ta' dwejja, għalmen għajjien għalija, dawk il-ħafna tulu it gets a bit at me at least, kien ġie anka l-funeral tal-mama tiegħi. U allura hemmhekk stajt nara wkoll mhux biss rispett, persuna ta' rispett kbir u persuna umana. U allura kieku kelli nagħmel deskrizzjoni tal-karattru ta' Professor De Marco, jiena niġborhom f'dan il-kliem. Ġentlom mill-akbar, karizmatiku, professjonali, well-read, ma nistax insib kelma deskrittiva aktar bil-Malti, diplomatiku, ħabib, minkejja wkoll ħabib, u wkoll persuna ta' rispett kbir u uman. Dawn huma jekk ikolli niġbor fi ftit kliem kif niddeskrivi u kif naf il-Professor De Marco minnaħa l-ora tal-ispettru politiku u fil-momenti li ma kinux wis fajti li stajt insir nafu dak il-mod ta' kif nista' niddeskrivi. Imma fuq kollox mbagħad nemmen li bħala pajjiż u bħala Maltin irridu nkunu kburin. B'dan statista qabli li għamel isem Malta. Għamel isem għal Malta. Ta' viżibilità għal Malta fil-ġnus Magħquda. Kien l-ewwel u l-uniku sal-lum li ġie maħtur President tal-Assembleja Nazzjonali tal-ġnus ġenerali, skużawni, mhux nazzjonali, tal-ġnus Magħquda. Imma wkoll forsi di ma tantx insemmuha anke l-fatt li naħseb l-unika uffiċjal li qatt kellna fuq livell ta' Commonwealth. Meta wkoll kien chairman tal-Commonwealth Foundation. Dawk forsi kisbiet li da imma mbagħad ukoll il-fatt li l-kwistjoni tal-applikazzjoni ta' Malta fil-Unjoni Ewropea bla dubju ta' xejn hija marker oħra fil-feather in his cap u veru. Imma u allura dan kollu bla dubju ta' xejn jagħmlu persuna li taġieħ lil pajjiżna, persuna li wilt Malta li kien denju ta' pajjiżna. Kien statista u politiku mill-aktar li rifletta valuri etiċi u rispettabbli fil-politika u nibqa' ngħid li persuni bħal Professor De Marco fil-politika jridu jibqgħu jkunu mudell. Mhix ixxu ta' mill-liema spettru politiku tkun ġej, imma għal valuri li jkunu ħadnu biex mexxew il-qudiem dak li jagħmlu fih, imma dak li jagħmlu għal pajjiżna. Jalla għal daqstant pajjiżna ikollu politiċi bħalu illum u l-qudiem. Ringrazzjakom.